L-infermiera u t-tobba, il-pulizija, ix-xufiera tal-linja, is-soldati, il-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili, l-allima, il-kenniesa, il-ħaddiema tat-tindif pubbliku u ħafna ħaddiem oħrajn fl-aħħar snin żdiedilhom ix-xogħol. Ħadmu b'dedikazzjoni kbira u ħadmu anke s-sibtijiet u l-ħdud, speċjalment fl-eqqel tal-pandemija. Iżda għal dawn, Robert Abela ma kellux imqar ċenteżmu wieħed żejjed bħala rikonoxximent. Dak huwa ħlas li ġie riċevut minn ditta u allura xogħol li sar minn numru ta' avukati b'dedikazzjoni għal kwantità ta' sigħat enormi kuljum, inkluż fil-weekends u għal daqstant t-tweġiba tiegħi kienet ċara li ma spjegajtux lanqas hija l-livell ta' professjonalità u dedikazzjoni sħiħa illi biha għamilna xogħol tagħna tul is-snin. Hekk kif l-iskandlu ta' 17,000 euro fix-xahar li kien qed idaħħal Robert Abela tal-li ta' konsulenzi lill-awtorità tal-ippjanar qed ikompli jirrabja lil ħafna, aktar u aktar professjonisti qed jikkritikaw bl-aħrax is-sommom eżorbitanti li daħħal f'butu Abela mit-taxxi tagħna. Affaċċjat dan kollu, il-Prim Ministru baqa' jiġġustifika l-mijiet ta' eluf li daħħal fis-6 snin li jagħmel joffri s-servizzi legali lil Planning Authority filwaqt li ta' il-loqom lil ħaddiem Malti li minn butu ħallas bil-għoli għal pariri ta' Abela. Fl-aħħar sigħat il-kritika diretta lejn Robert Abela ma waqfitx biss fuq l-argument finanzjarju, iżda wkoll għax-xogħol li jagħmel bħala konsulent. Edward Malija, ambjentalist prominenti f'pajjiżna, jikteb li Robert Abela kien prattikament kompliċi f'reat kriminali meta bħala konsulent għall-awtorità tal-ippjanar ippermetta deċiżjonijiet illegali fi stanzi marbuta ma' approvazzjoni ta' permessi. Fit-Times, Malija jgħid li dan kollu jfisser li Abela mhux biss tħallas sommom kbar ta' flus mit-taxxi tal-Maltin, iżda li jagħmel dan waqt li kien parteċipi fatti illegali. Bejn l-2013 u l-2019, Robert Abela daħħal bagatella flus għal pariri li tal il-Planning Authority bil-pagamenti splodew minn 7,000 euro għal 17,000 euro fix-xahar. Iżda l-istess Abela li daħħal il-mijiet tal-eluf ma sabx aktar minn euro u 75 ċenteżmu għal ħaddiema Maltin, inkluż għal dawk li żdidilhom ix-xogħol li jaħdmu b'dedikazzjoni u li jaħdmu anke fil-weekends. Mhux daqs kemm qed jgħinu 17,000 li Robert Abela żgur. Kristina Majra għal Net News.